F'kummenti lill-Gazzetta llum, is-Sindku Laburista tal-Marsa Josef Azzopardi esprima l-inkwiet tiegħu dwar is-sitwazzjoni tad-droga u tal-vandaliżmu li qed teskala fil-Marsa, b'mod partikolari mal-pont li nbena ftit ta' xhur ilu fin-naħa tal-bypass. Bis-Sindku jgħid li minkejja li huma bħala kunsill imħassbin dwar dak li qed jiġri fiż-żona ftit għandhom saħħa li wettqu nfurzar. F'din iż-żona fl-aħħar ġimgħat insabu numru ta' siringi u affarijiet oħra relatati mal-abbuż tad-droga. Dan apparti l-vandaliżmu li kien sar fuq il-lift tal-pont. Il-Marsin qed jgħidu li din mhix sitwazzjoni ġdida u jinsabu ferm imħassbin dwar is-sigurtà f'din iż-żona. Filmati u ritratti pubblikati minn residenti stess fuq il-medja soċjali kixfu kif in-nies deru jixtru droga saħansitra matul il-ġurnata, kif ukoll mara tipprepara biex tieħu droga. Dan apparti ritratti tan-nies raqdin barra. L-anzjani residenti viċin dan il-post sostnew li qed jibżgħu joħorġu barra minħabba dak li qed jiġri u minkejja li l-pulizija sostnew li kontinwament jagħmlu rondi fiż-żona, il-problema da tippersisti. Fuq komment fuq Facebook il-kellim tal-Partit Nazzjonalista tal-Gvern Lokali Darren Karabot innota kif din is-sitwazzjoni parti minn problema akbar li pajjiżna qiegħed fiha u fakkar kif il-PN kien propona żieda finanzjarja għal gvernijiet lokali sabiex ikun hemm aktar sigurtà u nfurzar tal-liġi. Darren Karabot stqar li minkejja l-pulizija u diversi ħaddiema fl-aħħar jiem ħadu azzjoni u natfu ż-żona fejn hemm il-pont, jeħtieġ li dan l-abbuż jieqaf għal kollox u li min qed imexxi droga jinsabu jingħata l-għajnuna mill-aktar fis possibbli.